Id-dinja għaddejja minn żmien diffiċli, l-istess pajjiżna. Bil-poplu Malti hawn qed jaffaċċja sfidi serji minħabba l-pandemija tal-COVID-19 li issa ilha kważi sena fostna. Tnax il-xar ta' diffikulta kbira għal kull ċittadin. Sena fejn kienet l-għaqda tal-poplu u s-sapport ta' kull wieħed waħda minna lejn xulxin illi żamna għaddejjin. Fl-aħħar jiem kienu ħafna l-appelli għall-għaqda nazzjonali. Fosthom il-President ta' Malta George Vella li saħan sitra sejja konferenza nazzjonali fuq dan is-suġġett tant importanti. Appell simili sar mill-Arċisqof Charles J. Xikluna fil-jum tan-nawfraġġju ta' San Pawl. Iżda quddiem dawn l-appelli. Jistona il-klim li lissen fl-aħħar jiem il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearne li meta kienet jitkellem fuq l-istazzjon laburista għażel li jkun partiġġjan. Jew il-ġranet ta' ġimgħa dieħla nkunu tajna 40,000 doża, għalfejn insemmi dawn l-40,000 mhux għax 40,000 kemm għaddejna lill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni jekk hemm dik il-fura wkoll. Din id-dikjarazzjoni ta' Fearne ġibdet il-kundanna ta' Bosta għaliex ma setgħux jifhmu kif Fearne prova jirbaħ punti politiċi waqt li qed jitkellem fuq xi ħaġa hekk serja bħalma l-COVID-19 u t-tilqim. Kummenti li ġabu rabja kbira fost ħafna l-aktar dawk li spiċċaw bla xogħol jew minn tilef l-eżistijaw. Għalfejn insemmi dawn l-40,000 kwa mhux għax 40,000 kemm għaddejna lill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni. Kien Kutajjar, Net News.